Pass seqreb sabiex id-dilettanti kollha tal-karnival ikollhom villat sħiħ tagħhom sabiex taħt saqaf wieħed ikunu jistgħu jesprimu t-talenti artistiċi tagħhom fosthom il-bini tal-karrijiet artistiċi u grandjużi. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fejn One News spjega x-xogħol li sar f'dan is-sit fil-Marsa u tenna li beda l-proċess biex jibda jsir ix-xogħol ta' konstruzzjoni. Fl-aħħar snin għamilna relokazzjoni, ċaqlaqna l-ħaddiema, waqqajna l-istruttura klirjajna il-post anka skont ma jridu is-sovratendenza għal patrimonju kulturali u ħriġna 6 tenders li fadal 2 biex jiġu aġġudikati. Kif ikun hemm dal-proċess konkluż ikunu nistgħu nitilqu bil-kostruzzjoni. U allura din il-weda li aħna tajna se nkunu din inwettquha. Dan il-proġett għandu jsaħħaħ ukoll dan is-settur għax fil-waqt li ser jinħolqu niċeċ ekonomiċi ġodda, it-turisti li jżuru pajjiżna se jkollhom iċ-ċans jesperjenzaw element differenti tal-kultura tagħna li s'issa jiġi ċelebrat biss fil-jiem tal-Karnival. Fl-isfond tal-maltempata li laqtet lil pajjiżna fit-tmiem il-ġimgħa, il-Ministru Bonnici wera d-disappunt tiegħu ma' dawk id-dilettanti u artisti li kellhom ħsarat fil-karrijiet tagħhom. Ħabbar li wara li l-Gvern ta' kumpensa biex tiġi rranġata l-ħsara, il-karrijiet kollha se jagħmlu għall-Karnival ta' din is-sena li fall wieħed li ġarrab ħsarat kbar. Iva aħna bħala Gvern dakinhar sedna li aħna konna senatu għajnuna finanzjarja biex tpatti ftit mill-ħsarat li ġarbu il-parteċipanti li ġew mill-quta mal-temp. Id-direttur artistiku tal-Karnival Jason Busuttil għal li l-Karnival ta' din is-sena se jkun kbiru mill-isbaħ għalfejn is-snin imoddija. Ħajkonna karnival kbir, karnival illi huwa estiż ħafna, karnival ta' livell għoli ħafna, ta' minn ngħidu li l-kumpaniji ta' sfin u l-karrijiet letteralment huma fuq livell straordinarju din is-sena, ovvjament il-kompetizzjoni qed tikber. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.